minna. Allura flok taqbatu tarmi l-fidi l-barra u tgħid li Alla nesini, Alla ma tġuħobni, għax dawk huma l-iktar tnejn li ngħidu. Itlob għall-grazza li temmen mulej, għatini d-don tal-fidi. Jew it-talba li talab iċ-ċinturjun, nemmen ejni fin-nuqqas ta' fidi tiegħi. Jew forsi esperjenza sabiħa, itlob il-Madonna jgħidilha ma aqsam miegħi il-fidi tiegħek biex kif hemmint int fuq is-salib inkun nista' nemmen jien miegħek. Iġifieri iva, jekk tħoss l-fidi nieqsa, itloba. Issa waċċ lek innifsek li m'għandekx il-fidi u tħallix ix-xitan jipprova jisraqilek. U fl-aħħar mill-aħħar nitolbu l-Marija li tgħinna niskopru li Ġesu mhux magħna fid-batija, imma Ġesu ibati magħna fid-batija. Għax naħseb dik min jesperjenza ikun qed jifhem ftit rakkont li jgħid wieħed meta kien qiegħed f'Auschwitz. Meta lejla minnhom jara nies li qed jiġu malqin u qed ludi u jgħid fejn hu Alla dak il-ħin. U qabeż jora qallu hemm ibati ma dak li mallaq. Meta aħna niskopru l mulej mhux biss f'ħajti fid-batija ma tibati miegħi hemmhekk niskopru l-Alla vera li huwa Alla magħna. U naħseb hekk din il-festa ngħidu la rridu tad-duluri, Marija tfakkarna. Marija batit ma' Ġesu, però Ġesu bata ma' Marija. Fid-batija tagħna nistgħu niskopru permezz ta' Marija li Ġesu mhux biss miegħi imma jbati miegħi. Mulej Ġesu bl-interċessjoni tolna Marija f'dal mument nixtieq nitolbuk għal daw kollha li għaddejjin mumenti jibsa ta' tbatija fil-ħajja tagħhom, sawwa fuqhom l-Ispirtu Santu ħalli jkunu li jagħtihom id-don tal-fidi. Nitolbok mulej iqaf mal-morda u daw kollha qegħdin ibatu ħalli jiskopru lilek magħhom u lilek tbati magħhom. Amen. Fil-waqt li nixtieq nirringrazzja lil Father Hayden Williams, Franġiskan Kapuċċin, għal dawn il-ftit ħsibijiet li qsamna u għal dawn ir-riflessjonijiet li tagħna, jiena Noel Bartolo nixtieqilkom islim.